ħabib sinċir, persuna li kien jagħmel xogħlu minn qalbu, pumpier dedikat u li kellu mħabba kbira lejn il-familja, għalkemm m'għadek xmana l-memorja tiegħek se tibqa' f'qalbna. Dawn kienu wuħud mid-diversi kummenti fil-medja soċjali wara li tħabbret il-mewt ta' Joseph Zammit, il-pumpier ta' 48 sena li tilef ħajtu b'mod mill-aktar sfortunat waqt ħidma ta' tifi tan-nar fl-inħawi ta' Pembroke. Il-każ seħ inħadd fil-għaxija meta żviluppa grass fire kawża ta' skart li kien hemm fl-inħawi u kien għalhekk li l-membri tal-Protezzjoni Ċivili marru fil-post fejn in-nar ġie kkontrollat u intefa' minnu fih. Ftit ta' sigħat wara sar magħruf li Zammit li kienet jassisti fit-tifi tan-nar intilef minn sensi u kellu jissejjaħ tim mediku sabiex jassisti. Dan fil-waqt li ambulanza ħaditu l-isptar Mater Dei għal-kura. Iżda sfortunatament il-pumpier tilef ħajtu ftit tal-ħin wara li wasal l-isptar. Il-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxa fetaħ inkjesta dwar dan il-każ fil-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Din it-traċedja ġabet magħha dieqa enormi fost il-membri kollha tas-CPD u titkellem ma' min titkellem kulħadd kelma waħda, kollha jfaħru l-impenn li Zammit dejjem wera f'xogħlu. Diversi persuni li selmu l-memorja ta' dan il-pumpier qalu li Joseph Zammit kien ta' ispirazzjoni kbira u kellu passjoni li żgur se tibqa' timbrata fl-imħuħ tal-kollegi u daw kollha li kienu jafuh mill-qrib. Oħrajn qalu li din it-telfa ħallithom bla kliem iżda l-memorja tiegħu se tibqa' f'qalbhom. F'post fuq il-medja soċjali anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sellem il-memorja ta' Joseph Zammit fejn stqar li jinsab imnikked b'din l-aħbar għaliex Zammit kien ħabib taż-żgħożija. Bernard Gregg iddeskriva lil Joseph Zammit bħala raġel eżemplari u dedikat f'dak kollu li kien jagħmel, dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista wassal il-kondoljanzi lill-qraba tal-vittma.